L-istudji juru li aktar ma nkunu mdawra bil-kotba, aktar nitħajru naqraw. Kien għalhekk li l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu nidiet il-programm Aqra kemm tiflaħ li permezz tiegħu kull klassi issa jista' jkollha librerija ċkejkna. L-Aqra kemm tiflaħ huwa programm fost ħafna programmi u skemi mmexxija mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu fejn l-għan ewlieni tiegħu jkompli jsaħħaħ il-libreriji tal-klassijiet fl-iskejjel primarji u wkoll medji tal-Istat. Fil-fatt, fl-iskejjel primarji bis-saħħa tal-programm Aqra kemm tiflaħ kull klassi qed tiġi attrezzata tal-inqas 100 ktieb fejn 50 bil-Malti u 50 bl-Ingliż, kotba sbieħ, interessanti u ta' kwalità għolja li jappellaw lill-istudenti. Dawn il-kotba jintużaw fil-klassi u kif ukoll jiġu mislufa lill-istudenti biex jaqraw jew jiġu moqrija lilhom id-dar. Fil-fatt, mill-2015, minn meta beda jopera dan il-programm sa llum ġifieri, tqassmu il-fuq minn 94,000 ktieb fejn 47,000 ktieb kienu bil-Malti u 47,000 ktieb kienu bl-Ingliż. Biex inkomplu kemm jista' jkun navviċinaw l-istudenti tal-ktieb u ninkoraġġixxuhom biex ikomplu jaqraw għal gost, inkomplu nrawmu l-imħabba lejn il-qari. Kull ktieb li qed jingħata parti mill-programm tal-Aqra kemm tiflaħ qed jiġi livellat. Fil-fatt nużaw sistema ta' livellar skont kriterji internazzjonali ta' qari. Ġifieri kull librerija tal-klassi qed nipprovdu firxa ta' kotba ta' livelli differenti għal daqstant qed nassiguraw li nilħqu dawk l-istudenti li qegħdin f'livelli differenti u għal daqstant ukoll l-istudent jista' jimxi bil-pass tiegħu u l-esperjenza ta' qari tkun esperjenza ta' gost mhux taqtih il-qalb. Ġeneralment l-għalliema jkunu jafu il-livell tal-istudent imma f'każ f'ċertu ċirkostanzi, pereżempju student jidħol f'nofs is-sena skolastika jkunu jixtiequ jafu il-livell tiegħu aħna bħala aġenzija nipprovdu l-arbil tal-qari, reading running records, kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż fejn hija għodda xjentifika u permezz ta' din l-għodda l-għalliema tkun tista' ssib il-livell tal-istudent jew studenta. Apparti minn hekk l-istudent din l-għodda tinvolvi test qasir fejn l-istudent jaqra test u apparti minn hekk ukoll jiġi mistoqsi xi mistoqsijiet rigward it-test li l-istudent jaqra u skont l-iżbalji li jieħu skont l-iżbalji n-numru ta' żbalji tkun taf l-għalliema f'liema livell qiegħed l-istudent jew l-istudenta. Apparti li qed ngħaddu il-kotba fil-libreriji tal-klassijiet, it-tim tal-Aqra kemm tiflaħ ukoll qed jipproduċi attivitajiet kemm li jinvolvu logħob interattiv kif ukoll xi materjal stampat għal kull ktieb li qed jingħata fil-librerija tal-klassi biex bekk l-esperjenza ta' qari tkun waħda aktar pjaċevoli u ta' gost. Fil-fatt l-istudent jista' jippermettulu dan l-attivitajiet li jaħdem waħdu u kif ukoll dak il-mod jimxi bil-pass tiegħu. Kif nafu l-qari hija abilità importanti ħafna, speċjalment f'dan is-seklu, hija naħseb il-bażi ta' kollox għal daqstant importanti li nrawmu l-imħabba lejn il-qari fost it-tfal u kif nafu biex jirnexxu importanti wkoll li jkunu esposti kemm ukoll għat-teknoloġija, e-books, eċċetera, manka għal ktieb li għandu diversi vantaġġi apparti it-teknoloġija li wieħed ikollu l-ktieb f'idejh. Il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb ilu jittella sa mill-1971 taħt titli u formazzjonijiet differenti.
Illum il-ġurnata dan il-premju prestiġjuż għadu jittella imma bagħad ta' kbar ta' kategoriji u mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. It-tim tal-Sinna ltaqa' ma' Mark Camilleri, il-President ta' dan il-Kunsill. Il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb huwa importanti għaliex jiċċelebra l-aqwa kotba li jiġu pubblikati matul dik is-sena partikolari. Il-kotba huma ovvjament simbolu rappreżentazzjoni importanti tal-kultura u s-soċjetà ta' dak iż-żmien u bekk il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb huwa wkoll ċelebrazzjoni nazzjonali. Il-premju għadda minn ħafna tibdiliet f'dawn l-aħħar snin. Wieħed mill-aspetti li u iktar tangibbli ħanajdu hekk huwa li l-premju finanzjarjament dejjem żdied, jiġifieri filli kien 700 euro, mbagħad għamilni 1000, issa ġie 2000, issa ġie 4000 euro. U huwa importanti li l-kittieb jiġi rikonoxxut b'somma finanzjarja sabiħa. L-ewwel ħaġa għal fatt li l-valur intrinsiku tal-prodott kulturali huwa valur għoli ħafna għalkemm ma tantx diffiċli ħafna tikkwantifikah finanzjarjament. Huwa xogħol li jieħu ħafna xogħol prattikament ħafna dedikazzjoni għaliex biex tikteb kotba tajbin wieħed irid ibati u jagħmel ħafna xogħol. U allura il-premju finanzjarju ta' dak ix-xogħol kollu li tkun għamilt huwa ġustifikat. Min-naħa l-oħra tajjeb ukoll il-premju finanzjarju jkun għoli għall-kittieb biex ninċentivaw ovvjament iktar kitba li hija ta' kontribut għas-soċjetà li hija iktar ta' kwalità. U fl-istess ħin il-kittieb huwa inċentivat ukoll biex jikteb u jipproduċi xi ħaġa aħjar għaliex l-istandards tal-premju olew ħafna, żdiedu ġieli jkun hemm każijiet fejn il-premju ma jintrebaħx ukoll u dik hija possibilità. U għal dik ir-raġuni wkoll żidna wkoll l-istandards maż-żieda tal-premju finanzjarju. Bidliet oħrajn illi saru fil-premju u illi samna l-premju f'żewġ kategoriji prinċipali, il-kategorija ta' tfal u l-kategorija għall-adulti. Dawn huma żewġ kategoriji differenti illi jirrikjedu ovvjament tip ta' natura ta' xogħol differenti. Il-premju tal-kategorija ta' tfal semmejnieh il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb Premju Terra Maxka u dak jitħabbar mal-inaugurazzjoni tal-Festival Nazzjonali tal-Ktieb. U dan għaliex waqt il-Festival tal-Ktieb fil-ħinijiet ta' filgħodu jkollna ħafna tfal tal-iskejjel u xtaqna nagħmlu din il-kombinazzjoni biex permezz tal-Festival Nazzjonali tal-Ktieb nippromovu lill-iskejjel u l-tfal Maltin kotba ta' kwalità. Ġifieri aħna ma rridux biss illi in-nies jaqraw, jħobbu jaqraw, imma li anka jaqraw kotba tajbin. U anka għal fatt li t-tfal huma esposti għal ħafna affarijiet, ħafna affarijiet fl-industrija tal-entertainment. Importanti li l-ktieb, il-prodott tiegħu jkun ta' eċċellenza. Għalhekk jekk irridu nrawmu l-imħabba tal-qari fit-tfal huwa importanti li t-tfal nesponuhom għal kotba sbieħ. Qabel ma bdew jiġu stampati l-kotba għal pubbliku, l-ewwel kellha tingħata l-libertà tal-istampa. Ġala darba l-Maltin kisbu dan id-dritt, bdew jidhru aktar u aktar pubblikazzjonijiet bil-Malti. L-ewwel nett l-istorja tal-istampar f'Malta mhijiex storja twila ħafna. Ġifieri qed nitkellmu l-istampar f'Malta ġie introdott fl-1642 illi meta tqisu mal-kumplament tal-Ewropa kien perjodu relattivament tard. Qed nitkellmu fejn fi żmien fejn f'Sqallija tard fl-1400, 1490 diġà kellek l-istampar. Għaliex ġara dan għandek numru ta' fatturi, u wieħed mill-fatturi ċertament huwa il-popolazzjoni limitata u n-nuqqas ta' nies illi kapaċi jaqraw. Jiġifieri inti f'kuntest ta' popolazzjoni żgħira ta' ftit eluf ta' nies,
U dawn il-ftit eluf ħafna minnhom huma litterati. Allura ma kellekx il-ħtieġa tal-istampar. L-istampar daħal tard 1642 fi żmien l-Orni. Fejn jidħol il-Malti? Il-Malti terġgħu tgħid kellek problemi kbar. Għaliex il-Malti pratikament qatt ma kien aċċettat salvo għal snin riċenti bħala il-lingwa nazzjonali tal-pajjiż. Il-Malti dejjem kien trattat bħala id-dialett tal-popolin. Allura kellek din iċ-ċirkostanza, din ir-realtà illi minħabba fiha il-Malti dam magħha, jiġifieri il-komunikazzjoni stampata bil-Malti damet ħafna ma tasal hemm barra għand il-poplu. Naturalment, l-ewwel xogħlijiet bil-Malti huma xogħlijiet reliġjużi. Jiġifieri sal-loti tal-libertà tal-istampa ngħidu hekk sal-1939 daw in-naqriet ta' xogħlijiet bil-Malti huma appuntu xogħlijiet reliġjużi ta' natura kattolika reliġjuża. L-ewwel ktieb li nistgħu nsejħulu bil-Malti ġie stampat fl-1752 u kien kif forsi wieħed jista' jistenna fil-kuntest tas-seklu 17 seklu 18 traduzzjoni bil-Malti tal-Katekiżmu tal-Knisja Kattolika. Il-libertà tal-istampa għal Malta kienet tfisser żewġ affarijiet essenzjalment. It-tneħħija taċ-ċensura preventiva, jiġifieri qabel kellek sistema fejn biex inti tistampa xi ħaġa, biex inti tippubblika ktieb f'Malta, irid tilpermess tal-awtorità qabel ma jkun stampat. Dik ngħidula ċensura preventiva. U kellek il-gvern, u kellek il-Knisja fi żmien l-Ordni, u kellek l-Inkwiżizzjoni wkoll. Jiġifieri rid tgħaddi minn 3 passaturi ħanajdulhom hekk. Apparti minn hekk, żvilupp ieħor importanti li l-Gvern Ingliż ta' permess biex jinfetħu stamperiji privati. Il-Maltin daw iż-żewġ konċessjonijiet ħatfuhom mill-ewwel il għaliex ħanajdu hekk mill-lejl għan-nar Malta fetħu għatta stamperiji. L-indipendenza kien hemm il-qawmin tan-nazzjonaliżmu, dak li għamilna nazzjon, x'inhu dak li għamilna nazzjon. U fost l-elementi kollha kien hemm il-lingwa, b'mod ovvju hija l-lingwa. U allura kien hemm splużjoni ta' nies li jridu jikbu, ta' awturi li jridu jikbu bil-Malti u moviment ġdid. Fil-fatt kien iż-żmien li anki twaqqaf il-moviment minn letterarju. Però kien iż-żmien fejn għandek numru ta' nies, numru ta' studenti, numru ta' nies ġej minn kull imkien li bdew jaraw il-Malta bħala nazzjon ġdid, bħala sfida ġdida li inti anke aħna rridu issa jkollna letteratura ġdida ta' min insemmu ġifieri l-Oliver Frigieri fil-bidu ġew Trevor Zara, Franz Ammut, Giuseppe Scuti li kien ġej anke mill-perjodu ta' qabel imma mal-indipendenza il-kitba tiegħu prolifikat. U numru ta' awturi oħra li forsi bħalissa Mario Azzopardi, Lemizzi ġifieri huma numru ta' awturi li ħafna minnhom għadhom għandna ftit sfortunatament m'għadhomx, imma li nqisuhom bħala anki ġiganti f'dak li għamlu, f'dak li fil-mertu li kisbu. Il-ktieb rrid ukoll juri li issa f'daqqa waħda għandu struttura. Allura bdew jitjiebu l-produzzjonijiet tal-kotba. Bdiet anki tidħol xi kultant xi ftit kulur. Sakemm imbagħad bdejna nimxu mal-passi ta' swieq internazzjonali u ta' produtturi ta' kotba internazzjonali sakemm wasalna sal-ġurnata tal-lum. Illum il-ġurnata, il-kotba bil-Malti saru ħafna aktar ikkuluriti, kemm fid-dera, kif ukoll f'aspetti tekniċi oħra ta' produzzjoni. Saqsejna lil mistiedna tagħna dwar il-kwalità tal-pubblikazzjoni llum il-ġurnata. Bla dubju ta' xejn il-produzzjonijiet tal-kotba Maltin ma ngħidx huma tpar fl-opinjoni tiegħi xi kultant anki naqbżu dak li għamlu nies u pubblikaturi f'pajjiżi oħra li huma tal-livell tagħna, ġifieri meta qed nqisu l-pubblikazzjonijiet Maltin ma' pubblikazzjonijiet għallini u pubblikazzjonijiet ta' naħa t'isfel ta' Spanja, naħseb għandna produzzjoni tajba. Bla dubju ta' xejn ngħid ukoll li gburi li l-prodott tal-lum meta naqabluh ma' dak ta' 55 sena ilu issa huwa ferm aħjar u naħseb li kieku għadhom ħajjin dawk l-awturi li ħallewna
ikunu gburin bil-prodott tagħhom li jaraw llum u li għadu jinbih u jilħaq is-swieq ta' pajjiż totalment modern u ġdid. Kulħadd jaf jgħod minn 1 sal 10, imma mhux il-kol kemm aħna nħossuna konfidenti meta niġu biex nispelluhom. Għax meta naslu għall-4, is-7 u d-9, ħarana nqabżu parajnejn kbar il-barra minħabba dik l-imbirka għajn. U ja ħasra, veru m'għandniex għax nibżgħu minnha. Għax l-għajn mhix biss ittra li tagħtina identità, li tiddistingwi l-alfabet tagħna minn alfabetti oħra, u li allura tista' titqies bħala simbolu nazzjonali denju daqs dik il-bandiera, il-pjanta, il-ħuta u l-brimba nazzjonali. Imma huwa faċli ħafna li nikdbuha fil-każ tan-numri. Araw x'għandna nagħmlu. Bħala mudell għandna nduru lejn in-numri 5 jew 5. Skont teħtieġ numru kardinali, jiġifieri numru li juri kwantità, jew numru ordinali, jiġifieri numru li juri ordni. Jekk kieku konna ngħidu 5, mela rridu nikdbu 4, 7 u 9 blajn. Innutaw kif, f'dan il-każ, in-numri kollha jispiċċaw b'konsonanti u vokali, l-istess bħal mudell 5. Jekk kieku konna ngħidu 5, mela rridu nikdbu 4, 7 u 9 bl-apostrofu fit-tarf, donnu misluta. Innota kif f'dan il-każ, in-numri jispiċċaw bl-apostrofu li qiegħed jirrappreżenta l-konsonanti għajn. L-istess bħalma l-mudell 5 jispiċċa b'konsonanti huwa wkoll. L-istorja tista' tidher li qed tikkomplika ruħha meta niġu biex nikdbu n-numri bis-suffiss t, bħalma nsibu f'espressjonijiet bħal 4 titfal, 7 tibniet u 9 tiqżieqes. Jew meta niġu biex nikdbu n-numri mill-10 l fuq, bħal 14, 17 u 19. Fil-każ ta' dawn in-numri, is-soluzzjoni hija faċli ħafna. Lajn ma tinkitibx. Tgħiduli, u fil-każ ta' 40, 70 u 90, faċli wkoll. Ftakar li 40, 70 u 90 kollha jintemmu bil-ħoss tal-għajn. Allura l-għajn nikdbuha fl-istess pożizzjoni li kieku fiha konna nikdbu s f'50. Kif qed taraw b'mudell wieħed faċli, tifranka li titgħallem tikteb bl-amment bosta numri oħra. Jekk taraf tħaddem il-mudell, mela l-għajn ma tibqax tagħtina fajna u l-kitba tan-numri tkun ilna faċli daqs la b ċ. F'kull rokna mdalma minn waħda ċkejkna taħt it-taraġġ sa dar sħiħa abbandonata, arana niffissaw li hemm xi ħares. Li ħirsa huma parti importanti mill-folklor tagħna u suġġett interessanti għad-diskussjoni, speċjalment qabel il-ħin tal-irqad. Dar iżjed mill-lum is-superstizzjoni kienet titqawwa minħabba l-mewt. L-oskurità tal-lejl kienet tiġġib magħha ħsibijiet dwar l-inċertezzi tal-ħajja, dwar il-kif u meta se tasal il-mewt. Għaldaqstant il-popolin ħoloq versifikazzjonijiet spiritwali, speċjalment biex isalva mill-mewt il-ħażina. Għalkemm dawn it-taqbiliet ma tantx għadhom popolari, għataw min jemmen bisħiħ fihom u ma jgħaddix lejl li ma jgħidx xi formola milli jkun jaf bl-amment biex iserraħ rasu mill-mewt il-ħażina. Ngħidu aħna din il-formola versifikata li ġejja. Se norqod u nistrieħ, nofri ruħi lill-erwieħ, ħanorqod u nirpoża, nofri ruħi Santa Rosa. Sodda salib, imħadda kuruna, aħna nofru l-bambin ċkejken li jkollna xort il-ventura. It-taqbiliet marbuta mal-mewt naqas it-twemmin fihom. Madankollu għandna xi lingwaġġ anke biex inwensu lill-leżis tal-persuna li tkun għadha kemm mietet. Ngħidu aħna ngħidula kondoljanzi jew l-omor. U anke meta niftakru fil-persuna li tkun għadha kemm mietet ngħidu Alla jaħfrilha jew Alla jagħtiha l-glorja tal-ġenna. Nirreferu għal-mewt fit-tradizzjoni orali permezz tal-ħrejjef, pereżempju. F'Magri għandna li jingħata l-kastik lil min ħaqqu
kien min kien. Imbagħad għandna il-każ ta' l-sira sewda li għamlu Paljett u din issemmija wkoll Berta Ilg. Il-mewt tal-ġganti tirrepeti ruħha kemm il-darba. L-erba' ħallelin li joqtlu xulxin għax ma jafdawx lil xulxin. Imbagħad fix-Tumme għandna il-vampira u l-assistenti tagħha li jiġu ġustizzjati tal-ħażen li għamlu. Jiġifieri l-vampira kien qed tarda demm il-vittma u nqabdet. Barra minn hekk Giuseppe Cassar Pullicino fil-ktib tiegħu Skunġrar u orazzjoni fil-poeżija popolari reliġjuża f'Malta ukoll tagħna formoli versifikati ħabba l-mewt il-ħażina fosthom din li ġejja. Imxejt, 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 papoċ ta' San Ġwan xeddejt. Kont wara l-bib tal-ġenna, sibt il-għadu qed jistenna. Qetlu il-min qed tistenna. Għalli qed nistenna lilek. Qetlu lili m'għandekx tridni għax ruħi miktuba l-Alla u ġismi miktub li trapp. Superstizzjonijiet, pereżempju, ma tiknis bil-lejl biex ma tkeċċix l-irwieħ tajba. Ħars fil-mera lanqas għax tara x-xitan floku. Ma tistax tħalli kaxxun miftuħ, kaxxun kbir miftuħ, għax ifisser tebut. Ma tagħmilx żarbun fuq il-mejda. Għandna ħafna tradizzjonijiet marbuta mal-mewt uħud minnhom m'għadhomx popolari ngħidu aħna dari kellna nnewwieħa kienu nies imqabda biex jibku jakkumpanjaw lil vistużi fid-dar. Barra minn hekk kellna wkoll it-tradizzjoni li l-qraba tal-mejjed kienu jaqilbu jew ikissru l-borom biex ma jippreparawx l-ikel huma u minflok kellhom il-ġirien jippreparawlhom l-ikel. Illum dawn it-tradizzjonijiet inqataw imma minflok għandna pereżempju meta mmorru l-funeral nilbsu bl-iswed jew nkella bħala turija ta' rispett jekk ikollok xi ħanut tagħmel biċċa sewda. Persuna li tkun għadha żgħira nilbsula l-ilbies abjad u anke t-tebut tagħha jkun abjad. U issa qed tidħol din it-tradizzjoni li jekk persuna qabel ma tkun mietet turi x-xewqa li wieħed jilbsilha xi kulur partikolari fil-funeral, ovvjament l-eżiż tagħha jiġu libsin kif xtaqeti. Barra minn hekk tradizzjoni antika wkoll li għadha popolari hija s-santi, is-santi tal-mejtin. Fih ikun hemm il-ritratt tal-mejjed, ikun hemm ukoll mingħand min qatt mu se jkun minsi, normalment il-qraba tal-persuna tkun għadha kemm mietet, kif ukoll ikun hemm taqbila ġeneralment tkun fl-ewwel persuna singular biex ngħidlek qisha l-aħħar kelmiet mistħajlin tal-persuna li tkun għadha kemm mietet. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.